Chris Pandolfino u Ivor Maciowski inqatlu eżatt ġimgħa ilu, familja sħiħa maħsuda, ħbieb tal-koppja għadhom ma jistgħux jemmnu dak li seħħ. Ħafna qed jitolbu ġustizzja u r-ritratt li ttieħed mis-CCTV jista' jkun l-ewwel pass biex jinstabu l-qattiela. Kien is-sit netnews.com.mt li fl-aħħar sigħat żvela b'mod esklusiv li l-Pulizija għandhom immaġini tal-aggressuri li turi li 3 persuni li daħlu fid-dar ta' Pandolfino u Maciowski. L-immaġini nkisbet minn kameras tas-sigurtà u allura dan ixejjen għal kollox informazzjoni li ħarġet fl-aħħar sigħat rigward apparati li kellhom l-aggressuri li kien qed jintuża biex itellef is-CCTV cameras. L-istess sorsi li tkellmu ma' Net News ikkonfermaw ukoll li l-karozza SUV illi kienet użata biex il-qattiela jħarbu mill-post ma nstabitx fil-parkeġġ tal-Isptar San Luqa iżda fuq barra tal-binja. Il-vettura tal-lewn abjad kienet lokalizzata nhar is-Sibt. Il-pistola li ntużat f'dan id-delitt għadha ma nstabitx għalkemm issa ġie stabbilit b'ċertezza li dawk involuti kienu 4 u mhux 3. L-istess sorsi mid-depo qalulna li l-persuni li wettqu dan l-omiċidju doppju kienu barranin professjonali li kienu jafu sew lill-vittmi u li kienu jafu eżatt x'għandhom jagħmlu f'ħin qasir. B'kollox ħadu biss 4 minuti. Meta l-Pulizija għamlu rikostruzzjoni tal-fatti kif ġraw, waslu għal konklużjoni li kien Pandolfino li fetaħ il-bieb meta l-irġiel ħabtulu, x'kien daħlu fuqu u issielet iżda kien kollu għal xejn. Sparawlu 3 tieri fid-daħla ta' residenza. Chris Pandolfino miet fil-post. F'nofs din il-kommozzjoni kollha li seħħet fl-aħħa ta' berqa, Ivor Maciowski tfaċċa fis-sular ta' fuq u sab li 3 irġiel ma' wiċċu u inqatel b'tir wieħed f'rasu bl-aggressuri jaħarbu mal-ewwel mill-post. Dan l-istazzjon għandu informazzjoni li matul il-jiem li ġejjin mistennija jkollna aktar żvilupp importanti relatati ma' dan l-omiċidju. Bil-Pulizija tibda ssib tarf ta' dik li fil-bidu deret bħala kobba mħabbla. Dwar dan il-każ għaddejja inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrati Farrugia.